Fl-ewwel sena tiegħu mill-ħatra ta' Prim Ministru Dr. Robert Abela wara kemm hu mexxej deċiżiv minkejja l-isfidi kollha li sab. Dan intqal mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u ċ-chairperson tal-forum il-koll indaqs tal-mittidea tal-Partit Laburista Rebecca Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet f'isem il-Partit Laburista. Intqal kif Robert Abela mexxa lil dan il-pajjiż daqs li kieku dejjem kien hemm u kellu mumenti deċiżivi li swew taġi tal-pajjiż f'kuntest ta' sfidi bla preċedent. Id-deputat mexxej Daniel Mikallef qal kif din is-sena t-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela ħadet diversi deċiżjonijiet sabiex ġiet imħarsa s-saħħa u l-għejxin tan-nies. Mikallef semma kif il-gvern ta' Robert Abela nida viżjoni ta' 5 pilastri għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż fosthom il-governanza u miri ambjentali ambizzjużi. Żied jgħid kif ix-xogħol fuq dawn il-pilastri beda b'mod immedjat hekk kif tul din l-aħħar sena saru diversi miżuri sabiex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt. Dawn ir-riformi irċivew diversi tifħir minn istituzzjonijiet internazzjonali. Daniel Mikallef semma kif Gvern Laburista rnexxelu jikseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt kiseb pajjiżna. Fakkar kif dan huwa d-doppju ta' dak li kiseb pajjiżna fl-aħħar amministrazzjoni ta' Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru. Il-Perit Mikallef qal li minkejja l-pandemija il-Gvern ta' diversi pakketti finanzjarji sabiex jgħinu l-ħaddiema u lin-negozji. Matul din is-sena wkoll tnedew numru ta' pakketti finanzjarji b'investiment bla preċedent ta' 900 miljun euro, b'miżuri li salvaw 100,000 impjieg. Fl-istess żmien ukoll, fi żmien ta' pandemija, aktar nies sabu xogħol, xi ħaġa li hija paradossali meta wieħed iħares lejn dak li qed jiġri f'pajjiżi madwarna. Daniel Mikallef qal ukoll kif Robert Abela u Chris Fern ħadmu pont wieħed kontra l-pandemija u bħala pajjiż minkejja ċ-ċokon konna minn tal-ewwel li rċivejna l-vaċċin u bdejna nlaqmu lin-nies. Min-naħa tagħha ċ-chairperson tal-forum il-koll indaqs tal-mittidea tal-Partit Laburista Rebecca Buttigieg qalet kif il-Prim Ministru matul din is-sena ħadem sabiex il-poplu Malti Wawċi jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. Buttigieg qalet kif il-Gvern xorta baqa' jħejji lil Malta l-ġejjieni tal-pajjiż fejn fl-ewwel sena tiegħu Dr. Abela ħa deċiżjonijiet li komplew jirriformaw lil pajjiżna. Semmit kif il-Gvern żied il-pensjonijiet sabiex l-anzjani tagħna jkollhom għejxin aħjar u min-naħa ta' infrastruttura il-Gvern baqa' għaddej bi proġetti massiċċi li mistennija mhux biss iżidu l-investiment imma anke jnaqsu t-tniġġis u jtejbu ħajja in-nies. Ħa id-deċiżjonijiet meħtieġa iddeċieda kull meta kien hemm bżonn, iddeċieda f'mument fejn b'mod naturali ngħid jien għaliex kienet kriżi ġdida kien hemm diversi opinjonijiet differenti. Però l-ħaġa li spikkat hija li d-deċiżjonijiet dejjem ħadhom favur l-interess nazzjonali.